Nsellimlek Amy u nsellem lill-telespettaturi kollha ta' Net Television Gabriel Ellula hawnhekk mill-lokalità tal-Marsa, lokalità li fija residenti fija iktar minn 4100 resident li jistgħu jivvutaw u minn dawn il-persuni ġabru l-vot tagħhom mad-90% tar-residenti tal-votanti kollha reġistrati. Tajjeb li ngħidu li dan ifisser tnaqqis ta' 4% fuq in-numru ta' persuni li ġabru d-dokumenti tal-vot tagħhom fl-aħħar darba li saret l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'din il-lokalità fejn kienu ġabru 94% tad-dokumenti tal-vot. Fil-Marsa bħal f'lokalitajiet oħrajn li żort jien aktar kmieni din il-ġurnata jridu jiġu eletti 7 konsilliera b'kollox u għall-Partit Nazzjonalista hawn 3 kandidati li qed jikkontestaw għal dawn il-pożizzjonijiet li jinkludu lil Tonina Farrugia, Joseph Grima u Jean Paul Zammit. Għall-Partit Laburista 7 kandidati b'kollox, Joseph Azzopardi, Anthony Buħaġar, Joseph Kakija, Francis De Bono, Emmanuel Sherry, Dominic Spencer u Frank Zammit. Tajjeb li nikkummentaw li f'din il-lokalità kif spjegawlna wkoll il-membri tal-Korp tal-Pulizija li qed jaqattaw sigħat sħaħ dejn il-postijiet tal-votazzjoni, l-andament tal-votazzjoni huwa wieħed mexxej pjuttost kajman iżda li qiegħed jirranka iktar ma jgħaddi l-ħin matul din il-ġurnata. Dak kollox għalissa minn naħa tiegħi Gabriel Ellul mill-Marsa għal Net Television.